Lodwa tajba, illum l-ewwel ta' April, ħamis ix-xirka. Nagħtu bidu għat-tridu tal-Għid, 3 ijiem li matulhom infakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu, sa ma niċċelebraw il-qawmin tiegħu mill-mewt fl-Għid il-kbir. Nilqakom għall-Quddisa tal-Griżma immexxija mill-Arċisqof Xikluna mill-Katidral ta' San Pawl Mdina. Din hija l-unika quddisa li tiġi ċċelebrata f'ħamis ix-xirka filgħodu u matula s-saċerdoti iġeddu l-wedied tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Matul il-quddisa wkoll l-Arċisqof se jbierek iż-żjud li jintużaw fis-sagramenti matul is-sena. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insellem rappreżentanza ċkejkna tas-saċerdoti tagħna, imma b'mod speċjali lis-saċerdoti kollha ta' din id-djoċeżi, djoċeżani u reliġjużi. Aħna llum inġeddu il-wediet saċerdotali tagħna. U f'isem ukoll il-Knisja l-Isqof ibierek iż-żjud li permezz tagħhom il-mulej jagħti u jgħaddi lill-poplu tiegħu il-grazzja. Ejjew f'dan il-bidu ġdid li huwa tridu tal-Għid li aħna nibdew il-lejla, nitolbu li kemm jista' jkun il-poplu tagħna ikun jista' jiltaqa' flimkien bla dewmien.
li din iċ-ċaħda li l-familja tkun flimkien ma ddumx. Imma fl-istess ħin nitolbu wkoll il-grazzja tas-saħħa għall-poplu tagħna. Wieħed miż-żjuk li sembir kullum huwa iż-żejt tal-morda. Għandna bżonnu dan iż-żejt, iż-żejt tal-fejqan, iż-żejt tar-rikonċiljazzjoni. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li naddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti, tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. excelsis Deo.
Alla inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-Messija u l-Mulej. Fil-ħina tiegħek għamel li aħna li għandna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Bat nindewwi il-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex inniedi is-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion, nagħtihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-vistu, l-għana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Flimkien? It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Sibt lil David għaddejti Bisejt imqaddesti għajdriktu, tkun idi dejjem miegħu, u nsaħħu wkoll bidrijaj. Flimkien? It-tiba tal-Mulej irrid dejjem ikunu l-fedelta u t-tiba tiegħi bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu u jsejjaħ li int missieri u Alla tiegħi fortizza u salvazzjoni tiegħi. Flimkien? It-tiba tal-Mulej Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Grazzi lilkom u sliem minant Ġesu Kristu, ix-xhud fidil il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja. Lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna, bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna, assisin għal Alla tiegħu u missieru. Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh, ukoll dawk li kienu nifduh, u razzezz kollha tal-art jibdew ħabtu fuq sidrhom minħabba fih. Iva,
Amen. Jiena hu l-Alfa u l-Omega, jgħid il-Mulej Alla, li hu u li kien u li għad irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, batni nwassal il-ġara tajba lil-fajri. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Thank you. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorr jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Eżajija l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Batni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja, irrotti l-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġa' għalaq il-ktieb taħlura lill-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom: din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej. Batni indewwi il-qalb miksura. Dan il-kliem tal-profeta Iżajija iseħħ illum aħna u nisimgħu. Għaliex aħna qegħdin inkomplu il-missjoni ta' Ġesu. Il-jum ta' Ġesu huwa dejjem magħna. Din il-kidba tal-profeta Iżajija li Ġesu jadotta bħala kidba programmatika għalih. Issir ukoll il-programm tagħna, tal-ħidma tagħna, tal-preżenza tagħna fost il-poplu.
Bat nindewwi il-qalb miksura. Aħna nikkonsagraw iż-żjud qegħdin nagħtu bidu ġdid lill-Knisja li jsib il-qofol tiegħu fil-velja l-kbira tal-għajt. Meta jitbierek l-ilma, jitbierek in-nar. Noffru l-Ewkaristija mill-ġdid wara s-sawma tal-ġimgħa l-kbira. U aħna rridu nifhmu li fil-kuntest tal-pandemija li reġgħet laqtet it-tieni jgħid infila, aħna rridu nkunu preżenza ta' fejqan. Il-mulej jibatna indewwu il-qalb miksura. Ta' min naħsbu kemm il-darba l-kliem tagħna, l-atteġġjament tagħna, xi responsum l-infajru, minflok idewwi l-qalb miksura jiksira iżjed. Ta' min nifhmu blimna kliem qegħdin inkellmu lil poplu għażiż tagħna, bliema mod qegħdin inwasslulu dak li suppost tkun aħbar tajba. Min jiltaqa' magħna? Joqata x'in jarana ġejjin? Jew jieħu r-ruħ? Bat nindewwi il-qalb miksura. U aħna nafu il-ħajja tlaqqana ma' tant qlub li huma maqsuma mhux biss miksura. Anke fostna. Forsi minħabba kelma żejda ta' xi ħadd minna. Aħna wkoll kultant nidimbu billi ngaraw il-ġebel lil xulxin. Ġesu rrifjuta li jgara l-ġebel. Quddiem in-nies għorrief tal-liġi li jakkużaw lil mara adultera maqbuda fil-fatt, inflagrante kif jgħidu. Għalinna kelma li hemm bżonn niftakruha dejjem. Minu bla ħtija jitfa' l-ewwel ġebla. Illum aħna nikkonsagraw iż-żjud tal-katekumeni li jsaħħaħ lil ħutna li qegħdin jippreparaw għall-mamudija, tal-morda li jdewwi u jsaħħaħ lil ħutna mifnija mill-mart, imsejħa biex ikunu kurċifiss ieħor fostna. U koll nikkonsagraw iż-żejt tal-grisma, iż-żejt tal-ferħ. Nagħtihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-vistu. Dan iż-żejt tal-ferħ huwa żejt li jagħti il-paċi tal-mulej, li sinifika il-fwieħa tal-preżenza tiegħu, li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu, imma li ma stmerx jiċċappas magħna. Il-mulej fil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu iċċappas magħna. Ma dak se tiċċappas int? U għażel li jiekol mal-midinbin, li jissieħeb magħhom, għax ġie bħala tabib, u t-tabib għandu bżonnu min iħoss li hu marit, mhux min jifhem jew jippretendi li hu b'saħħtu. Bat nindewwi il-qalb miksura. Imma anke aħna għandna bżonn min idewwina. Jimilu kien hemm xi ħadd li bat li email fost il-ħafna li nirċievi u kwotali
silta ta' song ma konċ naf bija ta' Leonard Cohen, kantawtur Kanadis, meta mbagħad fixtiex dwaru sirt naf huwa dak li kiteb is-song li ħobbu ħafna l-Arjes Alleluja, tisma' ħafna ftiġijiet. Ma kiteb ukoll song fl-1992 li jisimha Anthem. U din is-song għandha dan ir-refrain li laqatni ħafna. Min batili kienet jiċċelebra żwieġ imma f'mument ta' diffikultà. U għalli Fader ħanaqsam miegħek dan ir-refrain ta' din is-song Anthem li jagħtini kuraġġ anke fil-momenti ta' diffikultà li għaddej minnhom. U jgħidlek Leonard Cohen, ring the bells that still can ring. Forget your perfect offering. There is a crack in everything. That's how the light gets in. Aħna llum qed inġeddu l-wedid tas-saċerdotu tagħna, min jaf kemm kellna entużjażmu, idealiżmu dik nhar tal-ordinazzjoni tagħna. Il-bieqja tagħna kienet għadha sħiħa, that perfect offering. Imma ma' żmien tixxellef jekk ma tinskisirx ukoll u mbagħad ikollna nippruvaw inwaħluha kemm jista' jkun malajr. U Cohen jagħti dan il-messaġġ li huwa messaġġ ta' tama wkoll. Ħu paċenzja bik innifsek, tiskandalizzax bid-djufija tiegħek, bil-waqgħat tiegħek. Bħalma jgħid il-Papa f'dik littra straordinarja Patris Corde, nispera li sissa kulħadd irċieva dak il-volum ta' talim sabiħ fuq San Giuseppe. Jgħid aħna għandna bżonn ninħarsu anke lejn il-fraġilità tagħna b'tenerezza, biħlewwa. Għax hekk ikollna wkoll il-qawwa, l-umiltà, il-kuraġġ, inħarsu b'tenerezza lejn il-fraġilità ta' tant nies li Alla jlaqqana magħhom. There is a crack in everything. Kull bieqja ta' kull bniedem, ta' kull persuna hija mxelfa. That's how the light gets in. U x'inhu dan id-dawl? Dan id-dawl huwa il-ħnina tal-mulej li tgħaddi minn dawk ix-xquq tal-ħajja tiegħi, tal-bieqja tiegħi. Illum aħna nġeddu l-wedid tas-saċerdozju u nikkonsagraw iż-żjud li jbirku lill-poplu qaddis-tagħna. Niftakru li l-fedeltà tagħna hija dejjem opra tal-ħnina tiegħu. Li aħna midjunin mal-ħnina tal-mulej, imma din ħaġa m'għandniex tfixkinna jew tiskandalizzana. Anzi dik il-ħnina li hija it-triq li twassalna l-ġenna. Aħna nersqu lejn il-mulej li llum irid itaffi il-marz tagħna, id-dwejjaq tagħna. Irid idewwi il-qalb miksura tal-poplu tagħna. Imma aħna nersqu lejh bħala nies li għandna bżonn l-imħabba. Aħna nersqu lejh blaġġ kollu li hemm fina, f'ruħna, fil-psike tagħna, f'ġisimna għall-imħabba. Waħda mill-versi sbieħ ta' dan l-innu ta' Cohen jgħid hekk. Every heart to love will come, but like a refugee. Aħna nixxenqu għall-imħabba tal-mulej. Imma aħna refuġjati, għaddejna mid-deżert tal-umiljazzjoni, ta' tfixkil, tal-kontradizzjonijiet u qed nixxenqu għall-imħabba tal-mulej li tfejjaq. Ring the bells that still can ring.
Forget your perfect offering. There is a crack in everything. That's how the light gets in. U lidi eżis, ta' kull sena bħallum issir it-tifkira ta' dak il-jum, meta l-Mulej Ġesu ta' sem is-saċerdozju tiegħu lill-Apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira. Tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-Mulej Ġesu billi tiċħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu. Għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom lill-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmir qaddis li tgħallmu imqanqlin mhux mir-reba għall-ġid iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom u lidi eżis li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi tax-xandir. Itolbu għall-presbiteri tagħkom biex il-Mulej ixerret fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu. Ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwasslu komandu li hu lajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. U jitolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku għafdat lili fiċ-ċokon tiegħi. U nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis, ir-raj it-tajjeb li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. Il-Mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u Alla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem.
Missier din hija l-offerta taż-żejt tal-morta. U Alla missier ta' kull faraġġ. Intrid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-marz tagħhom. Fit-tiba tiegħek għati widen għat-talb tal-fidi. Ibad mis-sema lid-difensur l-Ispirtu qaddis tiegħek fuq dan iż-żejt li inti oġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem u xerret fuqu il-barka qaddisa tiegħek. Biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u fir-ruħ u jeħilsu minn kull tbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mard. Jidbirek minna għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek. Fisem Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Din l-offerta taż-żejt tal-katekumeni. U Alla qawwa u ħarsien tal-poplu tiegħek. Birek dan iż-żejt li ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħienja fiha bi Kristu Sidna. Missier, din hija l-offerta żejt tal-Grisma. Kuti eżis, nitolbu lill-Alla il-missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-Grisma u biex dawk li jindilku biha minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla.
U Alla li għamiltinna s-sagramenti u tajtna il-ħajja. Aħna nrodulek ħajra tiba tiegħek li ma bħala. Għax int fil-patt il-qadim rid li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis. U fil-milja ta' żminijiet oġbok turina b'mod tal-għaġeb it-tifsira sħiħa tiegħu f'ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna. U wara li salva lil bniedem bil-misteru tal-għajt, mela l-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu. U b'għaġeb kbir għanija b'uffiċċji qaddisa biex biha jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru qaddis tal-Griżma inti tqassam il-għana tal-grazzja tiegħek lil bnedmin. Hekk li wliedek imwilda mill-ġdid bil-ħassil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu u jieħdu sehem mill-uffiċċju tiegħu ta' profeta, assis u sultan. Nitolbuk għalhekk mulej biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejjaħ u żjud issirilna sagrament tal-barka tiegħek. Xerred bil-kotra d-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-Griżma. Żejjen bid-dija tal-qdusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fuqhom il-marka b'dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox, bil-misteru ta' dan iż-żejt ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek. Sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa meta inti fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu fl-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
ħweżis. Aħna nroddu ħajli l-Alla l-grazzi li jatina biż-żejt li għandna kemm berikna. U nifirħu wkoll bid-don tas-saċerdozju ministerjali li joġbu jagħti lill-Knisja. Ejjew b'fiduċja ta' awliet inresqu qudiemu it-talb tagħna biex il-poplu ta' Alla isib kull għajnuna meħtieġa fit-triq tal-perfezzjoni fuq din l-art. Biex tkun sinjal ta' mħabba u ta' tama l-bnedmin kollha, l-aktar fost dawk li jbatu fir-ruħ u fil-ġisem, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Charles u għall-isqfijiet kollha biex bil-erf li ġej minn Alla, bil-kelma u bl-eżempju, ikunu xhieda ta' Kristu li ġi biex jaqdi bl-imħabba, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għas-saċerdoti kollha, dioċeżani u reliġjużi, biex imqanqlin mill-imħabba kbira ta' Alla u mill-grazzja tiegħu li rċevew fl-ordinazzjoni tagħhom, ikunu għal kulħadd aħbar tajba ta' mħabba, ħniena, tama u kuraġġ, nitolbu. Għall-mexxejja tal-ġnus kollha tad-dinja biex iħallu lill-Ispirtu ta' Alla jdawwalhom u jmexxihom fit-tmexxija tal-popli avdati fir-responsabbiltà tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li Alla qed isejjaħ biex jimxu warajh u jagħtu ħajjithom lilu fil-poplu tiegħu fis-saċerdozju biex iwieġbu b'ġenerożità u b'entużjażmu għas-sejħat tiegħu f'kull ħin ta' ħajjithom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex aktar u aktar matul dawn il-jiem qaddisa nilqgħu il-grazzji li Alla jagħtina bis-sagramenti tiegħu minn idejn il-Knisja b'qalb miftuħa u b'ratt ta' ħajr, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla għajn tal-ferħ tal-għena u tal-qdusija tagħna. Ilqa' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bibnek Ġesu il-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid. Midluk minnek bl-Ispirtu Santu u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Inti kkonsagrajt lil-ibnek il-waħdini bl-Ispiritu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li jħejju għal uliedek, imexxu bl-imħabba lill-poplu qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u l-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk b'fer kbir u nkantawlek. Qaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek
Miċ-ċokontana nitolbuk qaddisom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih anata għalina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, pratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-arus tagħha San Giusepp, mal-Appostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddejtijak il-Papa Franġisku, lili qaddejtijak mingħajr ma jistħoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tjieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-uridek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna lina għal-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla
għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna palma nafru lil minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Fiċċo kontana nitolbuk Alla li tista' kollox. Biex aħna li ġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistoqilna nsiru il-fwieħa ta' Kristu li għajxu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Bħalma namlu kull sena huwa il-pjaċir tiegħi li nawgura li saċerdoti kollha li din is-sena qed jagħlqu 25 sena ordnati saċerdoti, 50 sena ordnati saċerdoti u anke 60 sena ordnati saċerdoti. Imma hemm wieħed minna partikolarment li llum jagħlaq 90 sena, Patri Dionisju Mintov. Nawgurawlu ħafna happy birthday, propju inserta li qed jagħlaq qed tibda d-disajnijiet Patri Dionisju. Propju fostna u fjum ħames ix-xirka. Nixtieq insellem lis saċerdoti kollha, ma stajniex inkunu kollha f'daqqa din is-sena nerġgħu. Imma nispera u nawgura li ma jdumx ma jasal iż-żmien meta nkunu nistgħu nġeddu il-wedijiet saċerdotali tagħna flimkien il-kol kemm aħna. U nixtieq ukoll insellem lil dawk kollha li segwewna mid-djar, mir-residenzi, mill-isptarijiet. Dan iż-żmien ikkomplikat ta' pandemija. Nixtieq nitlob il-poplu tagħna biex ipoġġi quddiem Alla din ir-rikjesta urġenti li l-mulej jkompli jberikna bil-vokazzjonijiet tas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża u inkluż iż-żwieġ nisrani. Il-mulej ifawwar il-fwieħa tal-grazzja tiegħu fil-qlub tagħna u jagħmel li aħna nkomplu l-missjoni tiegħu fid-dinja. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.
Naslu fit-tmiem il-Quddisa ta' Dalgħodu mill-Katedral tal-Imdina. Il-lejla fis-sitta l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi l-Quddisa fl-ikla tal-Mulej u wara ħin qasir ta' adorazzjoni quddiem l-artal tar-Repożizzjoni fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Infakkarkom li kulħadd huwa mħeġġeġ jimxi mal-miżuri għall-ħarsien tas-saħħa. Flimkien nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom u l-kumplament tal-jum it-tajjeb.